Il-Partit Nazzjonalista kompla jattakka ħidmet il-forzi tal-ordni din id-darba permezz tad-deputat Beppe Fenekadami. Propju fl-ewwel jum li fih iltaqa' l-Parlament wara l-waqfa tas-sajf, id-deputat tal-Establishment Nazzjonalista maqdar il-ħidma tal-Gvern u ħidmet il-forzi tal-ordni. Il-Gvern fis-sapjenza tiegħu prova jagħmel jiena ngħid fil-ġranet li għaddew show. B'reazzjoni għall-aħbar li 208 persuni nqabdu li kienu f'pajjiżna legalment u 184 minnhom ġew ripatrjati f'pajjiżhom, Beppe Fenekadami qal li din hija biss xenografija. Parti mix-xenografija, parti mill-parade. B'reazzjoni għal dawn id-dikjarazzjonijiet jibsa, ir-ribat tal-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri, madankollu Beppe Fenekadami għażel jibqa' jitkellem bl-istess lingwaġġ ta' tgħajjir. Għamiltu show bihom. Dawn id-dikjarazzjonijiet ta' Fenekadami jmorru id fit mal-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-ħidma tanzewja mill-forzi dixxiplinati brabta mal-immigrazzjoni regolari u ma' persuni li jkunu f'pajjiżna legalment. Propju ftit tal-jimilu l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista Joe Giglio rrefera l-aħħar operazzjonijiet li saru bħala teatrin. Fl-istess keffa jaqa' deputat Nazzjonalista Alex Borg li waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista għalhekk. Jagħmlu erba' raids biex juru ta' parsi li qed jagħmlu xi ħaġa. Intant il-Ministru Byron Camilleri semma fost l-oħrajn il-ħidma tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili brabta ma' abbozz ta' liġi li emenda l-ordinanza dwar l-esplosivi u liġijiet varji dwar il-protezzjoni ċivili. Fil-waqt li elenka l-investiment kbir li sar mill-Gvern fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fl-aħħar snin, il-Ministru Camilleri kellu tħabbira brabta ma' investiment ta' 2 miljun euro. Ninsab f'pożizzjoni li nkun nista' inħabbar li daq tasal Malta oxra oħra tal-baħar b'investiment ta' 2 miljun euro illi tkun tista' tagħti għajnuna immedjata meta jkun hemm bżonn salvataġġ fuq il-baħar minn ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili anke permezz ta' koordinament ma' ħaddiema ta' entitajiet oħrajn illi wkoll jintalbu illi jagħtu l-ewwel għajnuna.